l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni, kif kien għadu d-dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Ximon Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għallaw il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Iżda Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu il-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Hi wieġbet: Għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qeduh. Kif qalet hekk, daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu: Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha: Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi: Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha: La tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tatom l-aħbar: Rajt lill-mulej, u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kemmu faċli li nitilfu lill-mulej meta nkunu qed niffukaw fuqna nfusna. Għal-bidu Marija ta' Magdala lill-mulej ma rfitux, għax kienet qed tiffoka fuq il-qabar vojt u fuq il-qalb imnikta tagħha. Kien b'kelma waħda biss mingħand l-Mgħallem meta qajtilha b'isimha li Marija għarfitu. Il-messaġġ ta' Marija lid-dixxipli rajt lill-mulej huwa l-qalba tal-Kristjaneżmu. Mhux biżżejjed li n-nisrani ikun jaf dwar il-mulej, imma hemm bżonn li jkun jaf lilu personalment. Mhux biżżejjed li nargumentaw dwaru, imma hemm bżonn li nintaqgħu miegħu. Fl-esperjenza tal-qawmien mill-mewt ta' Ġesu, aħna nintaqgħu ma' Alla l-ħaj li jħobbna b'imħabba personali u jrid jaqsam magħna l-glorja tiegħu. Il-mulej jagħtina għajnejn tal-fidi biex naraw il-verità tal-qawmien u tar-rebħa tiegħu fuq id-dunub u l-mewt. Dan insibuh fl-ittra lill-Efesin, kapitlu 1, vers 18. Inti tara fil-preżenza tal-mulej miegħek, fl-Ewkaristija u fil-Knisja tiegħu li l-istess ġisem mistiku tiegħu. Mulej, għamel li qatt ma nonqos milli naraf il-vuċi tiegħek li tkellimni fis-skiet ta' qalbi waqt mumenti ta' talb. U li qatt ma nonqos milli noqgħod f'riġlejk fl-Ewkaristija biex nirċevik u nadurak bħala Alla l-ħaj, Alla li salvajtni, Alla li tafni, li tajjat li bismi u li tħobbni b'imħabba personali. Amen.